نسبح من فريحة أطفال لهناك من السما سيعلي مولايا بيش نيجي عندك هنشوف اليمكن. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-kol. U miegħek ukoll. Illum hija l-festa kif natfuha tal-Korpus. Is-solennità tal-ġisem u d-demm għażiż tal-mulej. Hija ċentrali l-Ewkaristija. Il-ħajja tagħna mingħajr Ġesu Ewkaristija ma tkunx tista' tidħol għal ħajja dejjiema. Ejjew issa li dħalna fis-santwarju b'tislima mill-qalb li toħroġ lilkom hawnhekk preżenti u dawk kollha li qed isegwuna permezz tat-televiżjoni jew il-mezzi soċjali. Ejjew issa nidħlu fina nfusna. Nitolbu l-mulej jaċċettana kif aħna u jaħfrinna. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox. Lilkom ħuti li jiena nibta ħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li mqazza Marija dejjem Verġini, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin tal-jida tajba. Infaħruk, berkuk, nadurawk, natukġi. Irroddulek ħaj għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Krist. Mulej Alla, ħaruf talla bil-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier, ħen għalina. Għax inti waħdek għallis. Int waħdek mulej. Int waħdek fl-għoli Ġesu Krist. Mal-Spiritu Sant fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Waqt li nitolbu għal benefatturi ħajjinu mejtin, qed nitolbu għal Joe Karmel Kawki, għal Giusepp u Speranza Aġus u ninaqdu ma' xi nies li qegħdin hawnhekk illi qed jgħidu grazzi mill-qalb lil Madonna ta' Pinu li ħelsithom mid-disgrazzja. Nitolbu u għallajnt f'da s-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li jinħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu li jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nisimgħu l-ewwel qari. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. F'dak iż-żmien Mose kellem lill-poplu u qal: Ftakar fil-mixja kollha li mexxik il-mulej Alla tiegħek matul dawn l-40 sena fid-deżert biex iċekknek u jġarbek ħalli jkun jaf x'għandek f'qalbek jekk tridx toqgħod għall-kmandamenti tiegħu jew le. Huwa ċekknek ried li tbagħat il-ġuħ. Imbagħad temek il-manna li la int u lanqas missirietek ma kontu qatt tafu biha biex jurik li mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem imma b'dak kollu li joħroġ minn fomm il-mulej. B'dan jgħix il-bniedem.
Qis li ma titkabbarx qalbek u tinsa l-mulej Alla tiegħek li ħarġek mill-art tal-Eġittu, mill-art tal-Jasar, u li mexxiek fid-deżert kbir u jwaħħax, mimli srieb velenużi u skorpjuni, art nixfa bla ilma xejn, li ħariġlek l-ilma mill-blata ta' żniet, li temek il-manna fid-deżert, li missirietek ma kienu jafu bija xejn. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm nirrispondu sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Nejdu. Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. Faħħar lill-Alla tiegħek Sion. U isaħħaħ l-istanek tal-bibien tiegħek. U jbierek ġewwa fik lill-uliedek. Nejdu flimkien. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U qiegħed fis-sliem it-trufijiet ta' artek, u lilek bl-aħjar għam ħixebbek, u jibgħat fuq l-art il-kman tiegħu, bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. Ngħidu flimkien. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U ixandar kelmtu lil Ġakob, il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael, ma għamilek ma ebda poplu, lil ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu. Ngħidu flimkien. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Nisimgħu it-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu l-Korintin. Ħuti. Il-kalċ imbierek li fuq u ngħidu il-barka mhuwiex għaqda mad-dem ta' Kristu. U l-ħobs li naqsmu mhuwiex għaqda mal-ġisem ta' Kristu. Għax l-ħobża hi waħda, aħna li aħna ħafna, aħna ġisem wieħed. Il-kol kemm aħna nieħdu sem minn ħobża waħda. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa s-sekwenza. Faħħar Sion lil-feddej, ir-raj tiegħek u l-mexxej bl-innijiet u blana. Ibqa' faħru daqskemm tista' għax hu l-fuq minn kull tifħir. Qatt ma tfaħru kemm jistħoqlu. Għad tifħir ħaġa tal-għaġeb. Il-ħobs ħajlijat il-ħajja hawn qudiemna f'dan il-jum. Dak il-ħobs li fuq il-mejda lill-apostli fl-ikla mqazza kien ingħata biex jikluh. Ikun sħiħ it-tifħir tiegħek b'qalb ferrieħa bleħen oli ikun jixraq ferħ ir-ruħ. Għax dal-jum ta' festa kbira ta' dik l-ikla u t-tifkira meta saret l-ewwel darba. F'dina l-ikla s-sultan tagħna lejt il-ġdid tal-liġi ġdida temma l-kollox lejt qadim. Il-qadim tbarrab mill-ġdid, dak li ju ġeflok ixbija, id-dawl biet dlam mill-lejl. Dak li twettaq fl-aħħar ċena, Kristu red jibqa' jiġġedded biex ikun tifkira tiegħu. Imma għal-min tagħna li mimqaddes nibdlu l-ħobs u l-inbit tagħna b'sakrifiċċju għas-saħħa tagħna. Twemmin ġdid lilna l-insara li dal-ħobs jinbidel f'ġisem u l-inbit jinbidel f'dem. Dak li ma tarax jew tifhem it-twemmin isaħħu u jwettqu fuq kull ordni tan-natura. Taħt ġbijat fejn aħna nimħu mhux il-ħajja imma sinjali jinħbew ħwejjeġ hekk eżiż. Ikel ġismu, xorb u demmu, iżda Kristus ħeħ hemm moħbi taħt kull waħda mixbijat. Sħeħ jittiekel Kristu kollu, bla jitkisser, bla jitfarrak, bla jinqasam minn min jieħdu. Jiklu 1000 u jiekol wieħed, kemm ħadan hekk jieħdu huma, bla jintemm meta jittiekel. Jieklu t-tajba, jieklu l-ħżiena,
imma l-dawk iġib il-ħajja lil dawn jixħed fit-telfien. Mewt għal ħżiena, ħajja tajba, ara kif jinbidel fihom għalkemm jieħdu l-istess ikel. Meta l-ostja tkun maqsuma la tibżax, immin tiftakar taħt ġbija ta' kull farka hemm jinsab daqs l-ostja sħiħa. Ebda ksur ma jsir fi Kristu biss ġbija tkun miksura u b'dal ksur xemm ma jitnaqqas f'dak li hu taħt dik il-ġbija. Dan ħobs l-anġli magħmul ikel għal bnedmin fit-treq tal-ħajja, ikel bnin għall-ulied kollha li m'għandux fix-xejn jintrema. Biex bijat kien ilu mħabbar dik l-offerta ta' Iżak fil-ħaruf li nqatel flejt u fil-manna tad-deżert. Int raj tajjeb ħobs tas-sew, Ġesu tagħna ħenna għalina. Int itmana u ħarisna, int lilna l-ġid urina fl-art imbirka tal-ħajjin. Int li taf u tista' kollox li titmana hawn dil-ħajja, hemm għamilna l-koll imsieħba faqda waħda l-koll werrieta mal-qtajjed tal-qaddisin. Amen. Alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Jiena il-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema jgħid il-mulej, jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Alleluja, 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 alleluja. ħobs ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan l-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Fuq hekk il-lut tlitmu biex nikluh Ġesu mela qalilhom tassew ngħidilkom. Jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu, ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem u jien inqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum għax ġismi huwa tassew ikel u demmi huwa xorb tassew. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma batni il-missier li hu ħaj u jien ngħix b'missieri, hekk ukoll min jiekol lili u wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema, mhuwiex bħal dak li kielu missierijietkom fid-deżert u mietu. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kull bniedem jixtieq li fil-ħajja tiegħu jew wara l-ħajja iħalli xi tifkira. Ikun ħafna qalbu mimlija jekk jgħid isma' din it-tifkira tiegħi. X'ħin jarawha wuliedi jew xi ħadd li jafni żgur li ħajiftakar fija. U dit tifkira ġieli tkun tad-deb, ġieli tkun monetarja, ġieli tkun proprjetà, ġieli tkun xi ħaġa sabiħa, tifkira sabiħa, magħmula mill-ħadejt,
magħmula mill-fidda, magħmula mill-irħam, tifkira hi. Imma x'in Ġesu ġie biex jgħid għamlu dan b'tifkira tiegħi, ma ħallinniex xi ħaġa tal-ġebel jew tal-ħadid, ħallilna lilu innifsu. Jiena u l-ħobs ħaj li nieżel mis-sema. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix. X'in il-kontra? Ma jmutx. U xi kemm jgħix? 60-80 għal dejjem. Iċ-ċentru tal-fidi tagħna hija l-Ewkaristija. Ftakru ftit. Ħamis ix-xirka l-knejjes kollha kienu miftuħin, anki hawnhekk. Sa tard bil-lejl, normalment nofs il-lejl. Dik il-qudiesa l-ħamis tal-għaqda infakru t-twaqqif tal-Ewkaristija. U n-nies jagħmlu s-seba' knejjes, is-seba' visti, b'rispett lejn Ġesu Ewkaristija, xi ħaġa ġejja mill-antik. Imma kien il-Papa Urbanu fis-seklu 13, Urbanu IV, li bħala tkomplija ta' dil-festa tal-Ewkaristija ried li 15 fuq 50 il-Knisja tiċċelebra il-Korpus u x'hekk nifhmuha. Il-festa s-solennità tal-Korpus. Il-ġisem u d-dem tal-mulej. X'namlu meta aħna niġu l-Knisja u nitqarbnu? X'namlu meta aħna mmorru quddiem it-tabernaklu u nagħmlu vista lil Ġesu preżenti? X'inkunu nagħmlu meta aħna mmorru nagħmlu l-adorazzjoni? Għax dil-preżenza hija wkoll permanenza fl-Ewkaristija wara l-qudiesa, barra l-qudiesa. X'inkunu nagħmlu meta lil-morda neħdulhom it-tqarbin jew nwaslulhom il-vjatku? U xi tkun tagħmel int? Tos l-imħabba. Smajtuh l-ewwel qari? X'ħin Ġesu fl-aħħar ċena jgħid dan hu ġismi, dan hu demmi, għamlu dan b'tifkira tiegħi, l-ewwel qara qalilna ftakar min ma jiġix qudies, min ma jitqarbinx, nesa. Ħajkonna ġenerazzjoni ta' tfal, żgħażagħ kbar, jien li mbagħad bid-demenzja. Jiġifieri ninsa x'għamel Alla miegħi. Kemm hu faċli ninsa x'għamel miegħi Alla. U qed jgħidilna ftakar x'għamel miegħek il-mulej. Int kont mitluq, int kont mitluq fid-deżert, ftakar x'għamel miegħek il-mulej. Mhux hekk biss. F'dat diskors ta' San Ġwan il-kapitlu 6 jagħtina garanzija. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ara d-differenza jgħidilna San Ambroċ fir-4 seklu. Meta nieklu mill-mejda tad-dar u hija xi ħaġa sabiħa l-familja tinġabar madwar il-mejda, sabiħa l-aktar fil-jum tal-ħadd. Kemm hi sabiħa l-ikla tad-dar li qed tintilef u tispiċċa bil-mod il-mod. Imma waqt li l-ikel li nieklu mid-dar jinbidel fina, l-ikel li nieklu mill-mejda tal-artal, ftakruha, jibdilna fih. Min jiekol minn dal-ħobs jibqa' fija u jiena fih. U għax nieklu minn dal-ħobs nkunu qed nieħdu l-vitamina l-ħajja ta' Alla, għax min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem, jgħix għall-eternità. Ara missirijietkom, għax ma setgħux jifhmuh, kielu l-manna mid-deżert u mietu. Imma min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Għax ġismi huwa tassew ikel, dan huwa ġismi. Hekk jgħid il-qassejs. Moti għalikom. Dan huwa demmi l-imbit li jsir dem ta' Kristu. Imxerret għalikom u għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ħanispiċċa. Jekk trid tkun taf il-polz ta' fejn il-fidi tiegħek hija ta' kemm għandna mħabba lejn Ġesu Ewkaristija. Missirijietna qatt qarbejn kienu jagħmlu kollox.
biex ma jitilfux qudiesa jagħmlu kollox. Biex ipoġġu t-tabernaklu bnew l-isbaħ knejjes patrimonju li għandna f'Malta għawdex biex ma ngħidux fid-dinja kollha. Bnew l-isbaħ dar għall-pidjar tagħhom, għad-dar ta' Ġesu, għat-tabernaklu. U għalhekk nistaqsi. U intom la qed tarawni mid-dar, ifmuni, mhux qed inċanfar, qed niftaħ l-għajnejn. Skużawni, jekk xi ħaġa li nħossa. Jekk nemnu fl-Ewkaristija l-qudiesa u t-qarbin, għalfejn tandaf l-ostja mqazza, rajtuhom ċertim videos fuq il-medja soċjali? Flok nitolbu l-għajnuna lill-Alla u l-Madonna, nidow bl-ostja. X'in jisimgħuna n-nies ta' reliġjonijiet oħra? X'jgħidu? Dawn fiex jemnu, u jekk jem ma nidejx, attent li ma nġielx il-min jidej. U jekk jien nista' nitlob nirrepara. Imma di kera, għax il-pjaga tad-daf Malta niżel qalb it-tfal, xorbuh ċkejknin. Il-lingwaġġ tagħna, kont naħseb jien illi bil-maturità u l-evoluzzjoni ta' żmien dan id-dan warbuh, le żidnieh. U d-dawwa saħta, id-daw jġib is-saħta. Tkun tislef il-sinek lix-xitan, le, faħħar l-Alla, tidejx bih imma l-iktar tkasbarx l-ostja mqazza bid-da. It-tieni, l-għożza tagħna fl-Ewkaristija u r-rispett lejn it-tqarbin, kif nitqarben, kif ninżel arkubtejja, kif nagħmel riverenza. Hawn ċerti nies li għalmuni. Imma noqogħdu attenti kif nilbsu. Il-knejjes tagħna mhux fi xtajtiet. Ma nistax nitlob jekk jimmanejx l-oħrajn bil-mod kif nitlob, bil-mod kif nilbes, bil-mod kif inġib ruħi fil-Knisja, anke jien qed ngħid għalija. Appell qawwi fuq il-mobiles. Jista' jdoq biżbal, kulħadd jista' jinsih xi darba, ma rridu nkunu dixxiplinati. Imma din li toqgħod tirrispondi ġall-Knisja imbagħad di insult. Ħalli daq il-mobile. Imma di li moħħna x'imkien ieħor, inwieġbu, nibatu SMS u issa wkoll nitkellmu. Jiġifieri nibqa' fil-bank tal-Knisja, nitkellem fil-preżenza, tista' tkun il-konsagrazzjoni, jista' jkun qabel it-tqarbin, jista' jkun wara t-tqarbin. Ħbib tiegħi, Ġesu qiegħed fl-ostja mqazza ma jitkellimx. U jien nista' nkasbru, nitqarben ħażin. Ġesu qiegħed f'dak il-ħobs ċkejken u għumli. Biex ħinnitla jien nitqarben ma jgħidlix issa ġej, xbajt tiġri, xbajt tagħmel ħsara, jibqa' siket u inta jtammen u jiġi fik. Imma kif tkun den fil-qalb tiegħek isir il-ġid, kma tkunx den ngħidli x'isir. Ejjew inkomplu dil-qudiesa u nitħeġġu qudiesa ma nitilfuha qatt. Ngħixuha, inħeġġu l-oħrajn għalija. Għaliex? Għax Ġesu qed jgħidilna min jiekol minn dal-ħobs iva jgħix minn issa l-eternità. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. U lej wieħed Ġesu Kristu din jitħalla imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw, Alla veru minn Alla ver. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tan. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Sant minn Marja Verġini u sar bniedem.
salbuħa lina bata taħt Ponzju Pilat, mietu difnuħ. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel il-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li jumu mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben. U tkellem fuq il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma' mudija waħda mal-maħfara ta' dnubiet. Nistenna qawma mill-imwiet. Il-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nirringrazzjawk mulej li ma ħallejtniex waħidna. Imma bqajt magħna sal-aħħar ta' żmien fl-Ewkaristija il-qattalb tagħna. Il-Papa qiegħed f'pellegrinaġġ ieħor, dit-darba fi Spanja. Ħajjieħu sem ukoll fil-purċissjoni Ewkaristika li tant ħeġġiġna għalija din il-ġimgħa. Metu nhar il-ħamis li għadda iċċelebra il-festa ta' Corpus fil-Belt tal-Vatikan. Hekk nitolbu għall-isqof tagħna, is-saċerdoti, il-ministri ordinarji tal-Ewkaristija biex jitrattaw fidi u għoża dan is-sagrament. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex l-Ewkaristija tkompli taqadna. Dbiet il-gwerra, il-firdiet, bejn nies ta' reliġjonijiet differenti, ta' kulturi differenti, ħatkun l-Ewkaristija li turin iktar rispett u mħabba lejn xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal saċerdoti li kienu impenjati fil-qasam soċjali. Bħalissa jgħaddi minn moħħi Monsiur Viktor Grek, min jaf kemm salva ħajjiet ta' koppji u ta' żgħażagħ. Jgħaddi minn moħħi Dummi Kielat Soppardi li mix-xejn Benadar tal-Providenza. Diversi saċerdoti. Imma llum qed infakru dak li beda saċerdot Awċi, Dun Manuel Kurmi, li fawdex l-Knisja fawdex ta' dar arka. Id-dar li tieħu ħsieb nies speċjali jew nies bi bżonnijiet speċjali. L-Arka Respite Center hija wkoll għall-familjari li jkunu jduru b'xi ħadd bi bżonnijiet speċjali. Illum il-ġbir kollu li se nagħmlu hawnhekk u fil-knejjes tagħna biex ngħinu din l-istituzzjoni. Ejja nitolbu l-mulej biex kompli jagħmel dawn l-opri tangibbli fil-Knisja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. L-aħħar talba bl-interċessjoni tal-Madonna biex ngħidula grazzi li ħlistna li żammejt idejk fuqna. Grazzi hekk li qed turina l-Ġesu Ewkaristija. Nitolbu għal marit fid-dar u fl-isptar fir-ruħ u fil-ġisem. Dan nitolbulek bi Kristus Sidna. Amen. Il-ġabra li ħassir issa ħatmur għal Arka Respite Center. Issa nkantaw flimkien il-kant ta' fuq. Nofru dam mulej, hop swimbi tmulej, dannatu. Hop swimbi tmulej, il-qadan, ta' rigal, ta' hop swimbi, da' rigal. Wimbi il-ferħtan allu humulej mal-emtan allu humulej u ħajjitna allu humulej marigar ta' hop swimbi, marigar ta' hop swimbi. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-missier li jista' kollox. Il-qalmunejn u ndejn is-sagrifiċċju għat tifħi glorja ta' ismu għat tiġrib tagħna tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu.
fit-tieba tiegħek mulejjat il-Knisja tiegħek għaqda u slim li b'mod mistiku ma nfisra f'dawn id-doni li aħna qegħdin nofrulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Mijek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewa u xieraq tas-sew mulej mis-Sir Qaddis, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr u l-qassis tas-sew u ta' dejjem waqqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa' kien hu l-ewwel li offrilek il-vittma tas-sagrifiċċju għas-salvazzjoni tagħna. Meta niklu l-ġisem tiegħu is-sagrifikat għalina nimtlew bis-saħħa u meta nixorbu demmu imxerret għalina nindafu minn dnubietna. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek. Qaddis. Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna floli ta' smawit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna floli ta' smawit. Qaddis tas-sew int mulej, intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs. Raddi l-ħajr. Qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku koll wara li klaħaj il-kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru il-ferq l-għammin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr, intoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek l-eżistana mejtin tal-familji li għalihom qed nitolbu, partikolarment Giuseppe u Speranza Aġus, Joe u Karmel Kurmi, Karmel Kawki. Nitolbu għall-eżistana mejtin, il-benefatturi mejtin. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebr tiegħek, ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħru kun sebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu
Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tafu x'se ngħidu? Ħobżna ta' kuljum, tiftakruha, mhux biss għal ħobs materjali, imma l-ħobs tal-Ewkaristija, dan nitolbu missierna. Li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk ġo fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u maħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa, il-glorja għal Mulej dejjem. Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħaresx lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi l-xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Danu ġismi li jingħata għalikom. Qed ikompli jtenni Ġesu lilna li kull darba li nieħdu sehem fis-sakrifiċċju ew fl-Ewkaristija nesqu għalhekk bil-qima lejn dan Ġesu li se jagħtina ġismu fl-Ewkaristija. Tina l-ħlewa tal-ilsna tas-sema biex il-ġil li jixraqlek natuk għal-bħanina li tader li taħfer kif ħabbejtna nixtiequ nħobbu għal-imqazza ta' Ġesu li berikt it-tfal ċrejkni. Intallimtna fil-em imberku għal-imqazza ta' Ġesu liberi li tfaċ kejkni kebbes fina in-nar ta' mħabtek zomna mi jekk imħadnin biex tifdina
mill-jasar ewlieni ta' missierek l-amara ħallejt. Int li taxxaq is-sema biġmielek ta' żuritna fil-faqar inħbejt. Qalbi mqazza ta' Ġesu liberi li tfaċkejkni. Sfina nar ta' mħabtek zomna mi jekk imħadni. L-aħħar qatra ta' demek tajtilna meta f'daqqa tal-anza nifdu. Intallimtna tanniket ilena, intallimtna fil-em imberku. Qalbi mqazza ta' Ġesu liberi itfaċkejkni. Sfina in-nar ta' mħabtek zomna mi jekk imħadni. Ejjew issa fis-skiet, is-skiet huwa sabiħ wies. Għaddat wies qatt qarbin, għax fl-Ewkaristija Ġesu siket jiġi għandna. U kienu nfaħħar kull mument Alla tiegħi fis-sagrament, għal dejjem ikun irringrazzjat, Ġesu tiegħi sagramentat. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bedu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għal pimqazza ta' Ġesu jiena nafda fik. Nitolbu għamel mulej li aħna winduqu minn issa il-ħlewa li għatin ġarbu bid-dera tijek fis-sema, li għawnek inti qed tatina l-ħjiel tagħha fit-qarbin bil-ġisem u d-dem għażiż tijek, int li tgħix u li jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fl-aħħar 3 Ave Marijiet li talbitna l-Madonna niftakar fik. Ejjew nagħmlu l-ġid il-xulxin u nitolbu għal xulxin. Jekk xi ħadd qed jarana u qata' qalbu minn Alla, Ġesu u l-Madonna ma qatgħux qalbhom minnek. Għamel kuraġġ, int min int u int fejn int bil-qawwa ta' Ġesu Ewkaristija. Imbagħad wara min jixtieq minnkom se nidħlu flimkien miegħi fil-kappella u nagħmlu ftit mumenti ta' talb. Hawn diversi nies illejla jridu jitolbu grazzja speċjali, fejqan, serħan il-qalb, wilt u fuq kollox għal dawk li tilfu l-xi ħadd għażiż jew dawk li ġew meħlusa minn xi disgrazzja. Ġibula ħafna qlub lil Madonna. Qed issejjaħ lilkom illejla, partikolarment għal dawk li jistgħu jiġu nhar l-erba'.
niftħu fl-4:30 ta' filgħodu u nagħlqu fl-10 ta' bil-lejl. Impressjonanti, pellegrinaġġ kontinwu għall-Ewkaristija. Imma l-iktar ġibu l-kuruna tar Rużarju wejjew fis-6 eskwart. Ikun sabiħ wisq. Ndumu 3 kwarti fir-Rużarju għal paċi. Kif suppost, imbagħad jinżel is-saċerdot bl-Ewkaristija u jberikkom. Għal dawk il-Maltin li qegħdin hawn nhar il-ġimgħa fl-10 ta' filgħodu nagħmlu qudiesa b'talb għal fejqan fil-Bażilika tal-Isla għall-festa tar-Redentur hemmhekk fl-10 ta' filgħodu. Iż-żgħażagħ se nagħmlu mument speċjali qrib il-festa ta' Pinu. Is-Sibt 20 ta' Ġunju bejn it-8 ta' flaxija u l-10. Ikun is-Sibt bejn it-8 u l-10. Il-koppji żgħar, iż-żgħażagħ 18 plus minn Malta u minn Għawdex, nies ta' kulturi differenti se niltaqgħu hawnhekk ċelebrazzjoni lil Madonna li sqof iqaddes fid-9 hemmhekk fil-pjazza. Hawnhekk il-qudiesa tagħkom issir xorta waħda fis-6:30. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. 3 Ave Marijiet, slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, klopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, klopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, klopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Ismaħalanja sitna Marija, ilanja helwa, lanja l-inti zġnet minni saqlija, l-instemet tidwi feluf ta' snin. Aziza omna sitna Marija, bid-dawl ħennina tibnek Ġesu. Aziza omna sitna Marija, bid-dawl ħennina tibnek Ġesu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu